L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, aħna rafna l-grazzja tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Għammel inqumu għal ħajja ġdida biex ngħixu għalih fl-imħabba tal-Ispirtu Santu. Bibni Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Sawl, li kien għadu bil-qawwa kollha jedded bil-mewt lid-dixxipli tal-mulej, mar għand il-qasis il-kbir u talbu jagħtih it-triq għas-sinagogi ta' Damasku biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib mixja fit-triq tal-mulej u jeħodhom marbuta Ġerusalemm. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku. F'daqqa waħda idda madwaru dawl mis-sema. Waqaf fl-art u sema leħen jgħidlu, Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? U wieġeb, min int mulej? U l-leħen wieġbu, jiena Ġesu li int qiegħed tippersegwitah. Imma issa qum u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma billi kienu simgħu il-leħen imma ma raw lil ħadd. Sawl qam mill-art, fetaħ għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxah min idu u wasluh Damasku. Dam 3 ijiem ma jarax u la kiel u lanqas xorob. F'Damasku kien hemm dixxiplu jismu Ħananija. Derlu l-mulej u qallu, Ħananija. Hawn jien mulej wieġeb, u l-mulej qallu, qum u mur fit-triq li jgħidula dritta. U hemm fid-dar ta' Ġuda staqsi għal wieħed minn Tarsu, jismu Sawl. Dan qiegħed jitlob u ra f'dera wieħed jismu Ħananija, diħel ħdejh u jqedlu jdejh fuqu biex jerġa' jieħu d-dawl. Ħananija wieġeb, mulej, jien smajt mnant ħafna fuq dan ir-raġel kemm għamel ħsara l-qaddis tiegħek f'Ġerusalemm. U issa qiegħed hawn bis-seta' mingħand il-qassisin il-kbar biex jarresta lil daw kollha li jsejħu ismek. Iżda l-mulej wieġbu, mur għax dan ir-raġel u għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus u slaten u quddiem ulied Iżrael. Jien stess qatt nurih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Ħananija telaq lejn id-dar ta' Ġuda, daħal, qiegħed idejh fuq Sawl u qallu, Sawl, hija il-mulej Ġesu li derlek fit-triq inti u ġej hawn, batni biex terġa' tieħu d-dawl
u timtela bl-Ispirtu Santu. F'daqqa waħda waqa' bħal qxur minn għajnejh u reġa' beda jara. Imbagħad qam u tgħammed, kil xi ħaġa u ħarruh. Għal ftit jiem qatt mad-dixxipli f'Damasku u malaj beda jxandar lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid li dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli l-koll. Flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Għax kbira qiegħ tiegħu magħna. Il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. Ġesu mela qalilhom tassew ngħidilkom jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobbs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missierijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobbs jgħix għal dejjem. Dan Ġesu qalu u jgħallem fis-sinagoga f'Kafarnaum. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu il-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Dan huwa il-kliem li qal Ġesu lil-Lut hawnhekk fl-Evanġelju skont San Ġwan, kliem ċar u dirett u l-Lut fehmu li qed jgħid xi ħaġa kbira. Imma ma setgħux jifhmu għal kollox x'qed jgħid, għalhekk tlewmu bejniethom qalu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. U għal din id-domanda tagħhom Ġesu jirrepeti darba darbtejn l-istess ħaġa, bi kliem differenti jgħid l-istess ħaġa. U nafu li fil-kapitlu 6 tal-Evanġelju skont San Ġwan jenfasizza ħafna dan illi hemm bżonn li aħna nieħdu sem minn dan il-ħobbs ħaj li huwa hu. Isemmi 3 affarijiet importanti, jgħid min jiekol ġismi jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Mbagħad jgħid min jiekol ġismi jixrob demmi għandu il-ħajja ta' dejjem, għandu issa il-ħajja ta' dejjem, u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. U nafu li l-ewwel insara fehmu li qed jgħid tal-Ewkaristija hawnhekk Ġesu u fehmu l-importanza tal-Ewkaristija għal kull min irid jimxi wara Ġesu. Il għaliex anki llum l-Ewkaristija
hija dik li taqadna ħaġa waħda miegħu u fina u aħna fih. Hija dik li lilna tatina l-ħajja ta' dejjem u li tatina wkoll din il-garanzija li Ġesu jqajjimna mill-imwiet fl-aħħar jum. Aħna lek nafu kemm importanti li nieħdu sehem fl-Ewkaristija. U f'dawn l-aħħar ġimgħat anke smajna diversi drabi fuq television stess dik l-istedina ejja lura f'darek għall-Qudiesa. Għaliex aħna kull min b'xi mod jew ieħor irid jimxi wara Ġesu u għandu l-possibilità ġifieri b'saħħtu u jista' jiġi l-Knisja, għandu jiġi l-Knisja. Speċjalment nhar ta' Ħadd jum il-Mulej, meta aħna ninġabru flimkien bħala il-ġemgħa li nemmnu nisimgħu l-kelma tal-Alla, nieħdu sehem fl-Ewkaristija kif qed jgħid Ġesu u nimbnew bħala l-komunità ta' dawk li nemmnu fi Kristu. U għalhekk għandna niftakru dejjem kemm importanti li nieħdu sehem fl-Ewkaristija il-Qudiesa f'jum il-Mulej nhar ta' Ħadd ma nfalluhiex u anki dejjem hemm din il-possibilità li nieħdu sehem ukoll matul il-ġimgħa fl-Ewkaristija fil-Knisja hija okkażjoni tassew sabiħa biex aħna insiru dejjem aktar ħaġa waħda ma' Ġesu u nieħdu sehem f'din il-ħajja tiegħu. Naturalment, mhux għal kulħadd possibbli din. U aħna nafu kemm servit ta' ġid. Matul dawn is-sentej fuqhom il-Qudiesa trasmessa mit-televiżjoni u anke fuq is-social media u kemm għadha isservi ta' ġid. Għax hawn minnu anzjan u ma jistax joħroġ mid-dar jew mill-ħom, hawn minnu marit u qiegħed l-isptar jew id-dar ukoll, hawn min għandu xi kundizzjoni ma jistax joħroġ. U nsemmi wkoll jiena dawk li qegħdin isegwu mill-isptarijiet anki dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta bħal Londra u jsegwu din il-Qudiesa. Kif ukoll dawk li qegħdin f'pajjiżi iktar il-bogħod bħall-Awstralja pereżempju, u pajjiżi differenti fl-Ewropa, fl-Istati Uniti u anki mbeda illi kultant ma kellhomx u forsi anki llum qegħdin f'kundizzjoni m'għandhomx l-opportunità u anki isegwu l-Qudiesa din tgħinhom tassew jgħinuna kbira l-ħajja tagħhom. U għalhekk il-Qudiesa trasmessa fuq it-televiżjoni qatt mhija sostitut għal Qudiesa fil-Knisja, jiġifieri inti tgħid illum nażel immur hemm flok hemm. Noqgħod flok immur. Mhix sostitut. Imma għajnuna kbira għal dawk li ma jistgħux jiġu u tgħinhom tassew biex jitolbu, biex jieħdu sehem, biex jisimgħu l-kelma tal-Alla u biex jingħaqdu dejjem aktar mal-Mulej li jrid jasal għandhom b'kull mezz. U għalhekk jien nixtieq ħafna illi meta aħna anki niftakru f'dan il-kliem ta' Ġesu fl-Evanġelju skont San Ġwan tal-kliem ċar fuq l-Ewkaristija u l-importanza tagħha, meta aħna nħarsu lejn il-Qudiesa trasmessa fuq it-televiżjoni u social media, din għandha tfakkar lil dawk li jistgħu li qegħdin f'pożizzjoni x'huma b'saħħithom li għandhom jiġu l-Knisja biex jieħdu sehem fl-Ewkaristija. U għandha tgħin lil dawk li ma jistgħux biex huma wkoll jipparteċipaw b'dan il-mod, jirċievu l-għajnuna wkoll permezz tal-kelma tal-Alla, permezz tat-talb, għax il-Qudiesa ma tagħtix ħlief barka
lilna l-koll. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej għamel li dejjem napprezzaw l-Ewkaristija, nieħdu sehem fl-Ewkaristija li taqadna dejjem miegħek ħaġa waħda u tagħtina l-ħajja ta' dejjem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin f'Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk li għaddejjin mid-tbatija nixtieq nitlob ukoll mod speċjali għal dawk li bħalissa qegħdin l-ITU. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument tagħha sat-tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlek illum żommna dejjem ħaġa waħda miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqan mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqadsa kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għammel aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie is-sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u rreġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit. Ibbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqni u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi,
iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don ta' sagrament imqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li ibnek ordnana nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-Rożarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' tal-pallum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom. Nar il-ħadd huwa jum l-omm nofru dan ir-rożarju għall-ommijiet
dawk li ħallewna biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem, u għall-ommijiet kollha biex huma jarfu jgħixu din is-sejħa tagħhom, il-vokazzjoni tagħhom ta' omm. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talb tagħna jgħinna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerew kollha u jien dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Siru Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġenerew kollha u jien dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Siena Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera r-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera r-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet
Jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر من هاتي علينا لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا من الدنيا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كم البدو إسا ودايم ويبقى الدايم تدايم آمين. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta tina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر منو هاتي علينا لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا من الدنيا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا وملا اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa impirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimni issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobiet nħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun it-tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna t-nubietna bħalma l-affr minn ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddisalla, ħenna lina, Trinita qaddisa la wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Ommalla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħuq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-paririt tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħuq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' dosija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrilna li tolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, smana li tolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Ommalla, biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulejana li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa
ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Sammiki l-Arkanġlu tħolarina fit-taqbida, kun int l-għajnunatana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Slimalik, ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.